Umu bil-wieqfa. وعليا اهلسني Mulej fit-tertej. Gloria lil-Missi u lil-Ben u lill-Spiritu Santo. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Min paġna 2 inkantaw flimkien l-innu. Sultan, dal giusto
Is-salmodija se nagħmluha b'dan il-mod. L-antifoni naqrawhom il-kol flimkien. Fis-salmi u fil-kantiku kull fejn hemm il-kor se jinqara mill-kleru u aħna nirrispondu fejn hemm il-kor u l-ġema. L-ewwel antifona flimkien. U joqgħod għal dejjem fuq it-tron ta' David fis-saltna tiegħu. Alleluja. Kleru, il-kelma tal-mulej lil-Sidi. Oqgħod fuq il-lemin tiegħi, saman qiegħed l-dewwa tiegħek mirfes taħt rijlejk. Flimkien. U joqgħod għal dejjem fuq it-tron ta' David fis-saltna tiegħu. Alleluja. Ix-xettru tal-qawwa tiegħek jibgħat il-mulej minn Sion, aħkem f'nofs l-dewwa tiegħek. Tiegħek is-seta sa minn twelidek fuq il-għoljiet imqazza, sa minn qabel is-seb għan-nida jien nissiltek. U joqgħod għal dejjem fuq it-tron ta' David fis-saltna tiegħu. Alleluja. Ħalef il-mulej u ma jibsobx bih. Inti assis għal dejjem bħal Melkisedek. Sidi fuq il-leminija tiegħu jidrob islaten fjum il-illa tiegħu. Ittu għalhekk jerfa' l-fuq rasu. U joqgħod għal dejjem fuq it-tron ta' David fis-saltna tiegħu. Alleluja. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien. U joqgħod għal dejjem fuq it-tron ta' David fis-saltna tiegħu. Alleluja. Nitolbu. U riħnina magħna mulej billi teħlisna minn kull ma jfixkilna fit-triq tagħna lejn il-ksib tas-salvazzjoni. Dawwalna bl-Ispirtu tiegħek biex narfu u nħarsu lilna nfusna mit-tnassis tal-ħażin u nirbħu sehem fil-mejda tiegħek ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Noqogħdu bil-qiegħda. Flimkien. Saltnatek i saltna għaż-żminijiet kollha, minn nisel għal nisel il-ħakma tiegħek. Ħankabrek Alla tiegħi Sultan u mbirek ismek għal dejjem ta' dejjem. Kuljum irrid imbirkek u nfaħħar ismek għal dejjem ta' dejjem. Kbir il-mulej ta' min ifaħru ħafna bla tarf il-kobor tiegħu. Nisel lil-nisel is-seba' ħemilek u s-seta tiegħek ixandru. Il-ġmiel u l-kobor tas-seb tiegħek iħabbru u fuq l-ġubiet tiegħek jitħattu. Il-qawwa tal-emejjel tiegħek tal-biża' jxandru u jien fuq l-emejjel kbar tiegħek nitħadded. It-tjubija tiegħek laqis ifakru, jgħidu bil-ferħ minħabba l-ġustizzja tiegħek. Twajjeb u ħanin il-mulej, idum biex jadab u kollu tiba. Twajjeb ma' kulħadd il-mulej, tjubitu fuq kull ma' għamel. Kull ma għamil tirodlok ħajr mulej, iberkuk il-ħbieb tiegħek kollha. Is-seb tas-saltna tiegħek ixandu fuq is-seta tiegħek jitkellmu. Biex jarfu lill-bnedmin il-qawwa tiegħek u s-sebħu l-ġmiel tas-saltna tiegħek. Saltnatek isaltna għaż-żminijiet kollha, minn nisel għan nisel il-ħakma tiegħek. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien. Saltnatek isaltna għaż-żminijiet kollha, minn nisel għal nisel il-ħakma tiegħek. Inqumu bil-wieqfa. Nitolbu. Għamel mulej li l-aħbar it-tajba tixteret satruf l-art kollha, ħallu kull bniedem iġarrab il-ferħ li tagħti lil min jismagħha
u jduq fija l-ħnina tiegħek bla tarf. Bi Kristu Sidna. Amen. Noqogħdu bil-qiegħda. Flimkien, fuq il-libsa u fuq ġembu għandu miktub Sultan tas-Slaten u Sid tas-Sidien, lilu glorja u seta għal dejjem ta' dejjem. Flimkien, Alleluja. Is-salvazzjoni u l-glorja u l-qawwa huma ta' Alla tagħna, għax veri u ġusti huma l-ġudizzji tiegħu. Alleluja. Faħru lil Alla tagħna intom il-qaddejja kollha tiegħu, intom li tibżgħu minnu iż-żgħar u l-kbar. Alleluja. Għax ħassaltna il-mulej Alla tagħna li jista' kollox, nifirħu u nitennew u nagħtuh glorja. Alleluja. Għax wasal it-tieġ tal-ħaruf u l-arrusa tiegħu ħejjit ruħha. Alleluja. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Alleluja. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Alleluja. Flimkien, fuq il-libsa u fuq ġembu għandu miktub Sultan tas-Slaten u Sid tas-Sidien, lilu l-glorja u s-seta għal dejjem ta' dejjem. Inqumu bil-wieqfa. Nitolbu, għatina mulej li nifirħu u nroddulek ħajr tal-li seħibtna fis-saltna ta' ibnek il-maħbub li bil-mewt u l-qawmin tiegħu fdina. Bi Kristu Sidna. Noqogħdu bil-qiegħda. Qari mill-ittra lill-Lut. Mela aħna meta għandna qassis il-kbir li hu tassew kbir, qassis li daħal fis-smewwiet Ġesu bin Alla, ħanżommu sħiħ il-fidi tagħna u nistqarruha. Għax aħna m'għandniex qassis il-kbir li ma jistax jagħder id-djufija tagħna. Imma għandna wieħed li kien imġarrab bħalna f'kollox minn barra fid-dnub. Ħanersqu mela b'qalbna qawwija lejn it-tron tal-grazzja biex naqilgħu ħniena u nsibu f'waqt tal-grazzja li neħtieġu. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. It-tron tiegħek o Alla għal dejjem ta' dejjem. Flimkien? It-tron tiegħek o Alla għal dejjem ta' dejjem. Ix-xetru tas-sewwa u x-xetru ta' saltnatek għal dejjem ta' dejjem. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. It-tron tiegħek o Alla għal dejjem ta' dejjem. Inqumu bil-wieqfa u minn paġna 11 inkantaw flimkien. Alleluia, alleluia.
Il-mulej ma'kom. Arim il-Evangelju skont San Mattew. Gloria lilek, Mulej. F'dak iż-żmien, Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Meta jiġi bin il-bniedem fil-glorja tiegħu u bl-anġli kollha miegħu, imbagħad joqgħod fuq it-tron glorjuż tiegħu. U qudiemu jinġabru l-ġnus kollha u jifridhom minn xulxin bħalma r-raj jifret in-naċ mill-mos. In-naċ qiegħdhom fuq il-lemin tiegħu u l-mos fuq ix-xelluk. Imbagħad is-sultan jgħid lil dawk ta' fuq il-lemin tiegħu: Ejjew, imberkin minn missieri, ħudu b'wirt tagħkom is-saltna li tħejjit għalikom sa mill-ħolqien tad-dinja. Għax jien kont bil-ġuħ u tmajtuni, kont bil-għaġġ u sqejtuni, kont barrani u lqajtuni, kont qiegħri u libbistuni, kont marit u ġejtu tarawni, kont fil-ħabs u ġejtu żżuruni. Imbagħad iweġbuh il-ġusti: Mulej, meta rajnik bil-ġuħ u tmajnik, jew bil-għaġġ u sqejnik? Meta rajnik barrani u lqajnik, jew qiegħri u libbisnik? Meta rajnik marit jew fil-ħabs u ġejna nżuruk? U s-sultan iweġibhom u jgħid: Tassew ngħidilkom, kull ma għamiltu ma' wieħed mill-iżgħar fost dawn ħuti, għamiltuh miegħi. Imbagħad jgħid ukoll lil dawk ta' fuq ix-xelluk: Morru minn qudiemi misħutin fin-nar ta' dejjem li tħejja għax-xitan u għall-anġli tiegħu. Għax jien kont bil-ġuħ u ma tmajtunix, kont bil-għaġġ u ma sqejtunix, kont barrani u ma lqajtunix, kont qiegħri u ma libbistunix, kont marit u fil-ħabs u ma ġejtux iżżuruni. Imbagħad huma wkoll iweġbuh: Mulej, meta rajnik bil-ġuħ jew bil-għaġġ, jew barrani, jew qiegħri, jew marit, jew fil-ħabs u aħna ma waqafniex miegħek? Iweġibhom imbagħad u jgħidilhom: Tassew ngħidilkom, dak li ma għamiltux ma' wieħed minn dawk iż-żgħar, anqas miegħi ma għamiltuh. U dawn imorru fid-tbatija ta' dejjem u l-ġusti fil-ħajja ta' dejjem. Il-kelma tal-mulej. It-fili da Kristu. In paġna 14 nerġgħu nkantaw flimkien Insultan tas-sema u tal-art.
Fit-3 ta' Ottubru li għadda tas-sena 2020, il-Dusija tiegħu il-Papa Franġisku tana dokument ġdid li huwa l-iżjed dokument reċenti fis-sensiela ta' dokumenti prezzjużi u eżies li s-suċċessuri ta' Pietru tawna fid-dottrina soċjali tal-Knisja. Din is-serje bdiet fl-1891 mill-Papa Iljun 13 bl-enċiklika Rerum Novarum u diversi papijiet matul is-snin dawn l-aħħar seklu u nofs komplew iżidu mat-talim soċjali tal-Knisja. Il-Dusija tiegħu il-Papa u jħares lejn id-dinja tal-lum ħass li jagħti profezija fuq il-fratellanza, fuq li aħna l-koll aħwa. Aħna l-koll aħwa tal-istess missier. Mhux ta' bxejn meta id-dixxipli talbu lil Ġesu jagħtihom it-talba missierna. Jekk aħna lil Alla fl-iskola ta' Ġesu insejħulu missier, mhux missieri, missierna. Dak ifisser li aħna għandna l-istess missier u għalhekk aħna aħwa. Il-Papa Franġisku fil-fatt beda dan id-dokument ġdid frisk b'żewġ kelmiet li kienu żomm San Franġisk ta' Sisi biex jindirizza lill-aħwa tiegħu. Fratelli tutti, aħna il-koll aħwa. Il-Papa jħares lejn id-dellijiet ta' din id-dinja tal-lum u jara fiha nuqqas ta' tama uqtih il-qalb. Jara wkoll firdiet kbar. Jara wkoll dak li hu ħafna drabi sejjaħ il-kultura tal-iskart. Uħud minn ħutna donnom m'għandhomx l-istess valur daqs ħaddieħor u jistgħu jiġu mormija skont kif wieħed jidirlu u jaqbirlu. U l-Papa mhux qed jgħid biss għat-tarbija fil-ġuf. Għax il-kultura tal-ħajja mhix kwistjoni ta' tnissil u tal-mewt, imma hija għall-ħajja kollha. Meta s-soċjetà tinsisti li tirrispetta l-ħajja qiegħda timpenja ruħha li tirrispetta l-ħajja mill-bidu tagħha mit-tnissil sal-mument tal-mewt naturali ta' dak li jkun, imma wkoll li nieħdu ħsieb xulxin fl-intervall bejn it-tnissil u l-mewt. Il-Papa wkoll jara nuqqas ta' ugwaljanza fid-drittijiet u ta' min ifaħħar is-soċjetà li tinsisti fuq il-prinċipju tal-ugwaljanza ta' drittijiet għal membri kollha tas-soċjetà. U jara wkoll il-Papa donnu nuqqas ta' etika u id-dajfien tal-valuri spiritwali meta aħna nitkellmu fuq il-politika, fuq kif għandna ngħixu flimkien. Il-Papa ma jħares biss lejn dawn l-aspetti li jsejħilhom id-dellijiet ta' dinja magħluqa, imma jitkellem ukoll dwar mediċina għal dan l-eluq. U x'inhuma ż-żewġ risposti li qed jissuġġerixxi il-Papa li huma il-qafas ta' dan id-dokument sabiħ li nirċevuh illum fil-festa ta' Kristu Re. Aħna nisimgħu lil Ġesu jgħidilna kull ma tagħmlu ma l-iżgħar fost dawn
ħuti qegħdin tagħmluh miegħi. Għaliex aħna maħniex biss aħwa ta' xulxin, imma is-sultan tal-ħolqien kollu, il-maħbub Ġesu, iqisna wkoll aħwa tiegħu. U jqis aħwa tiegħu lill-bnedmin kollha. Fix-xena tal-kapitlu 25 ta' San Mattew li djaknu ħabbar mill-Evanġelju tal-lum, quddiem il-mulej jidhru u jiltaqgħu il-ġnus kollha. Bla ebda distinzjoni ta' razza, ta' pajjiż, ta' kulur, ta' orjentament sesswali, kulħadd se jiġi ġudikat fuq kriterju wieħed, il-kriterju tal-imħabba. Alla, jgħid il-Papa, ikompli jiżra fl-umanità iż-żerrija tat-tajjeb. Ma nistgħu qatt naqtgħu qalbna mill-umanità. Din hija t-tama tagħna li Alla fil-qalb ta' kull bniedem ikompli jiżra iż-żerrija tat-tajjeb. It-tajjeb, l-imħabba, il-ġustizzja u s-solidarjetà mhumiex kliem fieraħ li aħna ngħidu fl-okkażjonijiet solenni, imma l-Papa jridu jkunu l-aġenda ta' kuljum għal kull wieħed u waħda minna. It-tama ta' ftara li hemm mill-kumdità li tjassarna u hekk nistgħu ninfetħu għall-ideali għoljin. Il-Papa fit-tieni kapitlu ta' dan id-dokument jagħti riflessjoni profonda sabiħa fuq il-parabola tas-Samaritan it-tajjeb u jwissina li l-periklu kbir li jista' jgħeddet is-soċjetà huwa li aħna naraw min għandu bżonn l-għajnuna u nibqgħu għaddejjin. Bħalma għamlu s-saċerdot, bħalma għamel il-levita jew seminarista, bħalma għamel ukoll ħaddieħor imma mhux is-Samaritan it-tajjeb li rar il-ħuħ għalkemm ma kienx ħuħ għax kien ludi, imma fl-umanità tiegħu kien ħuħ, ra persuna bil-bżonn u resaq leha. Aħna ħafna drabi meta nitkellmu fuq il-proxmu ngħidu ma minu jiddependi ħafna minna mill-inizjattiva tagħna stess. Il-Papa jitlob lid-dinja u lil kull wieħed waħda minna biex aħna naħsbu u nislu bl-inizjattiva tagħna bl-istil ta' ħajja li nażlu dinja miftuħa, mhux dinja magħluqa. U jerġa' jikkwota lil Ġesu mill-kapitlu 23 ta' San Mattew vers 8 dik l-espressjoni għażiża, intom il-koll aħwa. Imma din is-sejħa għal fraternità universali titlobna l-ewwel nett u iġġalna inkunu konvinti li l-bniedem isib il-milja tiegħu meta jingħata għall-oħrajn. Aħna illum qed niċċelebraw lil mulej Ġesu bħala saċerdot u bħala dak li jibni il-pontijiet, sacerdos et pontifex. Is-saċerdot huwa dak li jagħti ħajtu. Imma kull nisrani, kull bniedem isib il-milja tiegħu meta ħajtu ma jżommix bħala xi ħaġa tiegħu imma jingħata bħalma jagħmlu l-ġenituri fl-att tal-imħabba li jnissel l-ulied qed jingħataw il-xulxin u qed inislu ħajja ġdida, qed iħobbu. Il-bniedem isib il-ferħ, il-paċi u l-milja ta' ħajtu meta jingħata l-oħrajn. Imma l-imħabba titlob minna wkoll li ma nagħmlux ħitan
meta ngħidu se nilqgħu il xi ħadd. Il-Papa jisfidana biex aħna nilqgħu lil kulħadd. Għalina l-Maltin u l-Awċin il-kliem tal-Papa jinkludi wkoll mhux biss il-barrani, imma dawk li fil-Baħar Mediterran, forsi anke waqt li qiegħed nitkellem jien, qed jippruvaw isibu alternattiva oħra għal ħajjithom u qegħdin fil-periklu. Aħna ma nistgħu qatt nagħlqu qalbna għalihom. U waqt li ġustament nerġa' nirrepeti ma nafx għalkemm darba huwa dritt tagħna l-Maltin li nitolbu s-solidarjetà ta' pajjiżi oħra, tal-Ewropa b'mod speċjali. Imma waqt li qed nitolbu din is-solidarjetà aħna ma nistgħux nagħlqu qalbna u ma nofruhiex kif nistgħu u kull meta nistgħu. Il-Papa jinsisti fuq kultura ta' komunità li tilqa' lil xulxin. U jgħidilna li biex nagħmlu dan irridu naħsbu u naġixxu bħala komunità. Ħafna drabi it-tentazzjoni hu moqdi jien, moqdi kulħadd. Għandi jien m'hemmx għalfejn inkomplu. Jekk aħna naħsu bħala komunità, il-perspettiva titbiddel, in-nuċċali jara iżjed ċar. U aħna rridu allura bħalma l-grazzja t'Alla għamlu f'diversi ġenerazzjonijiet il-politiċi tagħna wkoll, imma mhux biss, il-Knisja wkoll, naħsbu u nxammru l-kmiem biex ngħinu lil min li iżjed għandu bżonn. Aħna għandna bżonn li l-Istat ikun dak li jiffaċilita l-għoża ta' bejnietna. Niżguraw il-Papa jgħid li ħadd ma jitħalla barra u għalhekk qed jippromovi, ibirek u jinkoraġixxi kull inizjattiva, speċjalment tal-politiċi tagħna biex ikonna spiritu ta' solidarjetà konkreta. Il-Papa jitlobna biex ikonna qalb miftuħa għad-dinja kollha u għalhekk aħna ma nistgħux immorru f'kantuniera tagħna magħluqin nieħdu pjaċir bil-patrimonju tagħna u ninsew li aħna membri ta' familja kbira. Aħna niskopru iż-sbuħija tal-eruq tagħna jekk nifhmu li aħna siġra jew arbuxell biex ma nesaġerawx fi ġnien kbir ħafna. Maħniex weħidna, kemm tkun ħaġa sabiħa li din il-ħaġa tkun ukoll il-bażi ta' dak li l-Papa isemmi bħala l-aħjar politika. U fiex tikkonsisti il-politika tajba jgħallem il-Papa Franġisku. Isemmi 5 punti. L-ewwel nett il-politika tajba jgħid il-Papa Franġisku qiegħda hemm għas-servizz tal-ġid komuni, għas-servizz ta' kulħadd. Meta l-Gvern jagħmel triq, jagħmilha għal kulħadd. Bħal meta it-triq ikollha ħafna ħofor, kulħadd ibati. Imma il-politika hija biex toffri servizz għal ġid ta' kulħadd. Ma tfittix biss kif ħadd iżgura li ġib il-voti, għax inkella jekk il-politiku jaqa' fit-tentazzjoni li jrid joġob il-kulħadd mhux bil-fors jagħmel id-dover tiegħu.
Min hawnhekk jifhimni ħafna iżjed. Il-politika tajba tgħin lil persuni jikbru, mhux jibqgħu tfal, jikbru anke fis-sens kritiku, jikbru bħala persuni. Il-politika tajba tippromovi ekonomija b'risq id-diversità produttiva u l-kreatività intraprenditorjali. Il-politika tajba fi kliem ieħor tistimola lil min għandu idea li ipoġġiha għas-servizz tas-soċjetà, ikollu l-qlieħ il-moli jbirku bil-ġid, imma importanti li aħna noħolqu ambjent fejn kull min għandu skill, talent, iħossu imħajjar, għandu l-appoġġ biex jiżviluppa il-kapaċitajiet tiegħu. Wara kollox, il-politika tajba jikkonkludi l-Papa taħseb viżjoni wiesa, tinkludi dialogu bejn id-diversi dixxiplini. Hija biex ngħidu hekk servizz moħħ miftuħ. Nirringrazzjaw il-Papa ta' dan it-talim tant qawwi, tant profetiku. Dawn huma ftit kelmiet ta' introduzzjoni li għandhom biex ngħidu hekk iħajruna naqbdu dan id-dokument tal-Papa u nixtarruh nirriflettu fuqu. Il-Papa iħajjarna biex nipromuovu u nbirku l-xulxin kultura ta' dialogu u ħbiberija soċjali. Imma xi tfisser niddialogaw? Il-Papa jgħidilna li tiddialoga fl-ambjent soċjali ifisser li noqorbu lejn xulxin, nesprimu ruħna, nisimgħu lil xulxin, inħarsu lejn xulxin, imqar jekkux bil-maskra, xorta nistgħu nħarsu lejn xulxin, insiru nafu lil xulxin, nippruvaw nifhmu lil xulxin u nfittxu punti ta' kuntatt. Il-Papa wkoll jafżana jwissina fuq atteġġjamenti jew fatti li ma jgħinux id-dialogu u jsemmi wkoll l-aggressività li nistgħu naslu biex nuru, speċjalment fuq il-mezzi soċjali, kemm kliem iebes, kemm tajjir, kemm kummenti żejda, kemm ikun aħjar li jiena qabel nagħmel klik, qabel nagħmel like, qabel nikteb, nifhem jiena qiegħed nagħmel hekk biex inweġġa' jew biex ngħin. Ħafna drabi ninfexxu f'monologi jgħid il-Papa li ma jagħtux ċans li nisimgħu lil xulxin. U wkoll il-Papa jgħid ħafna drabi naġlu biex niskreditaw u numiljaw lil ħaddieħor kemm hemm bżonn. Nuru iżjed rażan meta nitkellmu fuq xulxin, meta nippruvaw nikkummentaw fuq ir-realtajiet li jorqtuna. Ma nistgħux aħna ngħixu ta' aħwa mimarna ma nifhmu li rridu wkoll naħfru li xulxin u li rikonċiljazzjoni vera mhijiex li issa naqilbu l-paġna u ninsew, imma l-affrontaw dak kollu li jkun sar b'sens ta' umiltà u realiżmu. Il-Papa jinsisti li fejn hemm il-vjolenza ma tistax tinsa l-vittma. Imqar jekk qed taħdem għar rikonċiljazzjoni tkun qed tagħmel inġustizzja mal-vittma ta' vjolenza u aggressjoni jekk tinsiha. Imma ma tistax tieqafhem. Ir-risposta mhijiex il-vendetta. Ir-risposta hija li aħna b'sens ta' realiżmu u umiltà naħdmu biex inkunu tassew aħwa ta' xulxin. Nitlob lill-Alla jgħid il-Papa iħejjilna qlubna għall-laqa maħutna li hemm mid-differenzi ta' ideat, il-sien, kultura u reliġjon. Wara kollox, fl-aħħar mument meta l-mulej jiġi biex jiġġudikana,
se jġudikana fuq l-imħabba u se jfakkarna it-tajjeb li għamilna u jgħidilna dak kollu li għamiltu ma l-iżgħar fostuti għamiltuh miegħi. Nqumu bil-wieqfa u nsegwu minn paġna 15. Li kitmatija kull seta fis-sema u fl-ardiet il-mulej għall-edu. Roħit faħħar il-ħobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraq falla-Salvatur tiegħi. Għaxu xeħtajne fuq il-ċokon tal-ħaddejja tiegħu. Jifa minn is-salutin u li sejjaħ li Setani għamil miegħu jgħal għaddi sudi sentilu il-ħnima tiegħu tinfirek fuq il-snin u dawk jibdowni.
U tjeżiġ miġbura l-koll madwar is-Sultan tagħna, Sidna Ġesu Kristu, nimplew b'tama qawwija li saltnatu, itassew saltna żminijiet kollha, u li tjubija tiegħu minn nisel għal nisel. Nitolbu ħjajna biex inkunu għodda siwja fidejh, ħalli s-saltna tiegħu tixteret saltru fl-art. Mulej Ġesu, wettaq bis-saħħa tal-kelma tiegħek li l-Knisja kollha imxerda mad-dinja biex tkun għajn ta' fidi, dawl ta' tama u bennina ta' mħabba. Nitolbu. Mulej Ġesu dawwa lill-mexxija tal-ġnus u lil dawk li jgvernawna biex iħabbirku bil-qawwa kollha tagħhom għal ġustizzja fost il-bnedmin u għat-qassim xieraq tal-ġid. Nitolbu. Mulej Ġesu saħħaħ il-fidi ta' dawk kollha li jemmnu fik biex jgħixu twemmin tagħhom biex jilqgħu dejjem lil kulħadd, jagħtu kenn lil min m'għandux saqaf fuq rasu u jilqgħu lil barranin, ħajkun jista' jħares lejn il-ġejjieni fis-sliem u t-tama. Nitolbu. Mulej Ġesu żomm idejk fuq dawk kollha li jaħdmu biex kull bniedem ikollu d-dinjità li tixraqlu bħala ħolqien xbija tiegħek. Aħna nirrispettaw id-dinjità ta' kull bniedem li fih tgħix inti u ngħinu lil kulħadd skont il-ħtieġa tiegħu. Nitolbu.
Mulej Ġesu għati l-fejqan u birek id-batija ta' kull min jinsab imġarrab mill-mart, mod speċjali f'dan iż-żmien ta' pandemija, għati s-sabar u l-qawwa lill-familji tagħhom. Imla lil dawk li jieħdu ħsiebhom bl-imħabba biex l-attenzjoni l-kura li għatuhom isserraħ id-batija tal-ġisem u timla bil-kuraġġ lill-qalb. Nitolbu. Mulej Ġesu imla bil-kuraġġ u brieda sħiħa ta' aħjar il-qalb ta' daw kollha li nsabu fil-ħabsijiet. Għajnilna l-koll nirrispettawhom u nilqowhom ħalli jibdew ħajjithom mill-ġdid. Għajna wkoll nieħdu ħsieb il-familji tagħhom u ma niġġudikaw lil ħadd minn emilu. Nitolbu. Ejjew ngħidu flimkien it-talba li għallimna Ġesu. Missierna li inti fis-smowwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, int trid tiġġedded kollox f'ibnek il-Għażiż, is-Sultan tal-ħolqien kollu. Fit-tiba tiegħek atina li ħlejjaq kollha meħlusa mill-jasar ta' dnub jaqdu lill-kobor tiegħek u jfaħruk għal dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nilqgħu fostna l-Ġesu Ewkaristija u ninġabru bil-qima fl-iskiet. Ninżlu għal-koktejl.
Moment ħin ta' skit. Minn paġna 26 kantaw flimkien dal-misteru. Tolbu u Alla f'dan is-sagrament tal-aġeb ħalletilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem, imbirka kbirom Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza makolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu il-qaddisin kollha tiegħu. Paġna 27.